Fl-għodwa tal-ġimgħa sar il-funeral ta' Nadab John fl-istess ambjent fejn kien iservi bħala abbati fil-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt. Nadab miet is-sibt waqt li kienet jom ix-xajra. Il-ġuvnottu iben familja mill-Pakistan, ommu Sumera, missieru Jasir, oħtu Simal u ħuh Yaxam. Kien ilhom Malta 6 xhur, ħalla fluttu wkoll it-tieni familja tiegħu il-Patrijiet Franġiskani fil-Knisja ta' Ġiesu li jagħmlu tajjeb għall-funeral tiegħu. Kien ikollu ġem biex jiġi hawnhekk biex iservi fil-Knisja, ġifieri kien jagħmel xi ħaġa verament mill-qalb. Il-qudiesa saret bil-lingwa tal-komunità Pakistana, l-Urdu, u tmexxiet minn Fader Arsalan Masihi, il-kappillan tal-istess komunità li tiltaqa' regolarment f'din il-Knisja. B'dan il-ġest li sar illum u bil-preżenza tal-Maltin li kien hemm xtaqna nuru li aħna verament familja waħda, li n-nies li jiġu fil-Knisja ma jiġux sempliċement tal-qudiesa, imma jiġu għax il-Knisja Kattolika hija d-dar naturali tagħhom. Kemm ikunu Maltin, Pakistani, Indjani, Filippina, huma minn fejn huma il-Knisja hija d-dar ta' kulħadd. Qabel inħareġ mill-Knisja it-tebut twaqqaf quddiem il-Kurċifis Mirakolus ta' Ġiesu. Nadab indifen bil-libsa l-bajda u bit-taw Franġiskan li libsuh kważi 7 ġimgħat ilu meta sar abbati u li tant kien ferħan u gburi bihom.